Bid-diskors tagħhom esponenti tal-Partit Nazzjonalista qed iniżlu preġudizzju fil-konfront tal-persuni li huma mill-Kottonera jew jgħixu f'dawn l-bliet. Tkellmu dwar dan id-deputat Glenn Bedingfield u s-segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lydia Bela f'konferenza tal-aħbarijiet wara l-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar qal li fil-Kottonera hemm il-kriminalità. Fil-Kottonera hemm kriminalità. Is-segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lydia Bela fakret kif din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista emmen li xi żona għandha xi ħaġa iktar jew inqas minn oħrajn. Fakret kif l-eks kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien diġà tkellem dan il-mod dwar in-nies tal-Kottonera. Bela qalet li ġejja minn Bormla u n-nies tal-Kottonera huma nies bqal kbira u tawa valuri sbieħ. Politika illi tifret minn flok illi taqat. Qal li fil-Kottonera hemm il-problemi tal-kriminalità, il-kriminalità m'għandix residenza, ma nistgħu qatt nindividwalizzaw żona ta' pajjiż biex ngħidu illi fiha hemm il-kriminalità hemmhekk. Dikjarazzjonijiet bħal dawn assolutament ma jagħmlu ġid lil ħadd. Id-deputat Glenn Bedingfield sostna li dan il-preġudizzju ma twelidx illum. Fisser kif is-sena l-oħra l-kriminalità naqset madwar il-pajjiż u dan kien rifless ukoll fl-ibliet tal-Kottonera. Is-Sur Bedingfield qal li kellu jkun dan il-gvern li poġġa lill-Kottonera fil-prijoritajiet tiegħu. Qal li kummenti bħal dawk li saru minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista jindirizzaw lil dawk li dejjem jgħixu l-Kottonera u dawk li llum għażlu li jmorru jgħixu l-Kottonera. Għaliex il-Partit Nazzjonalista għandu dan il-preġudizzju kontra n-nies tal-Kottonera u jiena nappella lil Ħuti, il-Bormliżi, il-Ħuti tan-nies tal-Birgu, l-Senglejani u l-Kalkariżi biex nhar is-Sibt noħorġu nivvutaw u l-vot tagħna jkun risposta lill-Partit Nazzjonalista. Lydia Bela u Glenn Bedingfield fakru li l-bliet tal-Kottonera kienu fost 23 lokalità li fihom ma kienet sessir elezzjoni minħabba manuvra mill-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.